Meta l-Ministru Tonio Fenech kienet jippreżenta d-dokument ta' qabel il-budget huwa qal li l-esportazzjoni f'pajjiżna fl-ewwel 5 xhur ta' din is-sena żdiedet b'49%. ċifra li tistona mhux ftit meta tqis li mill-Libja l-esportazzjoni naqset b'38%. Statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika gidbet iċ-ċifra li ta' Tonio Fenech hekk kif iċ-ċifra tal-esportazzjoni żdiedet biss b'33%. Żieda li ġiet riflessa l-aktar bl-esportazzjoni taż-żejt li pajjiżna jbieħ lil pajjiżi oħra wara li jkun xtraħu. L-esportazzjoni taż-żejt fl-ewwel 5 xhur ta' din is-sena fil-fatt żdiedet b'6 darbiet aktar meta kkumparat mas-sena li għaddiet. L-istess statistika tindika li fl-ewwel 5 xhur ta' din is-sena pajjiżna rnexxielu jbieħ żejt aktar milli xtara. Mingħajr iż-żieda fl-esportazzjoni taż-żejt, l-esportazzjoni tkun żdiedet biss b'8% meta kkumparata mas-sena li għaddiet. Żieda kkawżata l-aktar bis-saħħa tal-esportazzjoni fis-settur tal-manifattura u l-kumpanija ST Microelectronics.